Il-komunità Musulmana Maltija kkundannat l-attakki terroristiċi li seħħew fil-Libanu, Franza u l-Ingilterra fost oħrajn, attakki li l-moħħ warahom kien hemm l-Istat Iżlamiku. Quddiem iċ-ċentru Iżlamiku f'Raħal Ġdid spikkaw messaġġi bħal jien Musulman u l-ISIS ma jippreżentax lili. Jien Musulman imma minix terrorist u Musulmani iridu l-paċi fost oħrajn. Il-komunità Musulmana f'Malta sostniet li t-terroristi huma għadu tal-Iżlam u l-Musulmani u dan għax qed jabbużaw mill-fidi Musulmana, ikissru l-istampa vera tal-Iżlam u qed jirrovinaw ir-reputazzjoni tal-Musulmani madwar id-dinja. Fil-fatt l-Imam Mohammed el-Sadi appella biex il-Musulmani ma jitpoġġewx f'keffa waħda. Aħna nibbillaw lill-pubbliku Malti illi jiddistingwi bejn il-Musulmin u bejn it-terrorizmu u ma jiġġeneralizzax u jaħseb li l-Musulmin kollha huma terroristi u juri kif wara dejjem rispett lejn il-Musulmani. Il-komunità f'Malta appellat għal dik internazzjonali biex tingħaqad u tiġġieled l-ISIS u kull forma oħra ta' terrorizmu. Appellat ukoll biex titwaqqaf id-tbatija li għaddejjin minnha is-Sirjani u l-Palestinjani. Sejħet lil mexxejja Musulmani madwar id-dinja jeżerċitaw politika soċjali u ġusta u favur l-istabilità. Il-komunità Musulmana esprimit lealtà lejn l-awtoritajiet Maltin u stqarret li lesta tikkopera ma' dawk involuti biex ikun miġġieled it-terrorizmu. Esprimit gratitudni lejn il-Prim Ministru Joseph Muscat u l-kap tal-Oppożizzjoni li ħadmu mill-qrib mal-komunità biex tintegra fis-soċjetà Maltija.